Bella, se non ricordi dal media, dall'odu, il lume il ġima 23 ottobru 2015, il sur Norman Lowell appella mis sentenza motija mill-qorti tal-maġistrati nar il 5 ottobru 2015. Iż-żmien biex jappella jalaqlu nar il-ħadd, u allura aħna għażilna dan il-jum ta' 23 ottobru. L-appell sar kontra il-Malta Today kif rappreżentata mill-editur tagħha, Xavier Balzan, u editur ieħor mal-istess ġurnal Matthew Vella. U l-istorja tmur lura għal sena 2006. Importanti li tkunu tafu dal-isfond. Fl-14 ta' Mejju 2006 dawn it-tlet artikli li deru fuq il-Malta Today, Xavier Balzan kien editur u kien hemm żewġ ġurnalisti, Kurt Sansone u Matthew Vella, kitbu dawn it-tlet artikli li kienu jidru ċar illi strateġikament kienu koordinati illi għamlu insinuazzjonijiet ferm serji kontra Norman Lowell, illi huwa effettivament kien responsabbli għal ħruq fil-bib tad-dar ta' Defni Caruana Galizja li innistija waqt li kienu qed jagħmlu barbecue id-dwejra li huwa sostanzjalment il-bogħod, però niżlu minn dak il-wied u attakkaw ir-residenza ta' Defni Caruana Galizja u mbagħad issemmew il-ħruq fil-karozza tal-avukat tal-Jesuit Refugee Center u tal-Jesuit Refugee Center innifsu u anke mal-bib tad-dar ta' Xavier Balzan. Norman Lowell u il-grupp tiegħu ġew majra bħala neo-nazisti u anke ntużat il-kliem bastards. Illi fit-2006, avolja ftit snin ilu, kienet kelma totalment inaċċettabbli fil-mezzi ta' il-komunikazzjoni. Issa dawn it-tlet artikli aħna u qed ngħidha da b'responsabilità għadna qed ninvestigaw. Kien xemm xi ħolqa bejn ċertu uffiċjali fil-korp tal-pulizija ta' dak iż-żmien illi llum m'għadhomx fil-korp, importanti din, ma xi politiċi ewlenin ta' dak iż-żmien illi llum m'għadhomx fix-xena politiċi biex il-Norman Lowell bil-Malti jitfaw il-ħabs u jeliminawh mis-soċjetà Maltija. U dina il-presuppożizzjoni miex xi presuppożizzjoni firħa, għax ġimgħa wara dawn it-tlet artikli tal-14 ta' Mejju fl-istess ġurnal Malta Today deru artikli oħra b'insinwazzjonijiet qawwija kontra Norman Lowell. Ir-riżultat kien li fis-26 ta' Mejju 2006, waqt li Norman Lowell kien qiegħed fix-xawer fid-dar tiegħu ġewwa ħattart, u kien hemm il-pulizija tas-CID u arrestawh. Ħaduh id-depow talbuh jekk dak li kien qed jidher fuq is-sit tiegħu kien kitbux u Norman Lowell għamel stqarrija, tistgħu tmorru taraw il-proċess. Mbagħad dik il-jum stess tas-26 ta' Mejju li kien is-Sibt fl-erba ta' għall-ofsinhar jiena nirċievi telefonata mingħand ħabib ta' Norman Lowell għax Norman kien arrestat. Feqaluli Dr. Benzina itla malajr orti għax Norman se jitressa arrestat. Norman Lowell tressa arrestat fis-26 ta' Mejju 2006 fl-erba ta' wara nofsinhar, inħareġ b'dak li ngħidulu bi pledge, mhijiex kelma ġusta pledge, imma inħareġ b'garanzija illi jekk ma jidirx quddiem il-qorti rid jagħmel tajjeb dak iż-żmien somma fenomenali ta' madwar 5,000 lira Maltin. Tistgħu taraw il-kundizzjonijiet, konna tinsiex maqlibniex għall-euro u effettivament bdiet saga twila li l-nomin l-ewwel kieku ma kienx ta' fibra soda anka f'dak li għaj taqbel jew ma taqbilx miegħu, jinqiegħu sempliċiment bħala l-avukat tiegħu kien għamlulu ħajtu infern fil-kriminal, kawżi kontra tiegħu għal mibeda razzjali, però fl-ebda stadju ma kien hemm xi akkuża li hu kien responsabbli għall-atti vandali, għall-atti ta' aggressjoni, għall-atti kriminali li ġew allegati kontra tiegħu fil-dawna l-artikli fis-sena 2006. Wara li bdew ħirġin l-akkużi u der ovju illi kien hemm attività orkestrata bej diversi awtoritajiet biex il dan il-bniedem iwarbuħ minn nofs, ħalli il-vuċi ta' minn kellu interess
f'ċertu sviluppi li kienu qed isiru fil-pajjiż dwar l-immigrazzjoni dawna l-gruppi jistanew minn fuq daw l-immigrazzjoni, allura aħna iddeċidejna li niftħu dil-kawża tal-Ibel. U l-appell huwa għaliex dak li ftaħna l-Ibel fuqu li kien ovvju li inti ma tistax taqbad u tajjar bniedem arsonista, neonazi, illi kien kważi responsabbli u għal-ħruq fir-residenza tad-dar ta' Karwana Galizja. And that he is a bastard, illi Norman Lowell għandu ċertifikat ikolla, he is definitely not a bastard, dawn huma klejm inġurjużi, malafemanti u libelluzi. Illi iffermentaw is-soċjetà insulari Maltija ta' dak iż-żmien. Mhux illum, għax illum ħafna nies jgħidu kemm kellu raġun dak li kien jgħid Norman Lowell. U allura l-appell sar prezentajni dal-ħodu 11 il-faċċata illi flok il-qorti sedenti il-maġistrati ġifieri Francesco De Pasquale flok ikkonċentrat kien hemm l-elementi tal-Ibel li ma hemm l-ebda dubju li kien hemm l-elementi tal-Ibel skont il-liġi il-maġistrat daħal fl-istorja ta' x'għamel jew ma għamilx Norman Lowell, naturalment l-aspetti negattivi illi derlu l-qorti, li derlu l-maġistrat, ma daħalx fil-fatti tal-istorja li għadni kif semmejtin, ġbata Norman Lowell bħala personali, bħala familja, il-mara u żewġ tit-tfal tiegħu, l-ostritizzazzjoni mis-soċjetà, illum illi qisu jrid jagħmel pjaċir biex Norman Lowell jiġi mistieden fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni, partikolarment it-televiżjoni. U meta jidher kulħadd jipprova jiżu fjetaħ. Hawnhekk għandna raġel serju li bil-mod tiegħu esprima s-sitwazzjoni ta' Malta. Mhux biss ta' dak iż-żmien, imma x'kellha tgħaddi Malta issa fi żminijiet li qegħdin fihom. U ġejna fi klimu. Morru ċertu postijiet f'Malta u ma nistgħux immorru, irridu jew ma rridux, dan mhux iktar pajjiżna tagħna l-kol. Selezzjoni minnu huwa ta' dawn il-barranin, immigranti irregolari li ħadu dawn il-lokalitajiet f'idejhom. Issa flok ma' l-maġistrat allura qal hawn ma' ebda dubju li hawn l-elementi tal-Ibel, sewwa, u waħħal il-Multa today, il-Multa ta' dak li derlu li kellu jwaħħalha, f'dan il-każ li Saviour Balzano lil Matthew Vella il għaliex Kerzanzone, importanti wkoll assemmija il-maġistrati, Kerzanzone sentejn wara li ftaħna il-Ibel għamel apologija li Norman għallu li dak li kien kiteb. Bħala artiklu kien ġie dettat lilu mill-editur u li huma kellu x'aqsam xejn mat-titoli tal-artiklu u ma r-ritratti kif ġew imqiegħda, pereżempju r-ritratt ta' Norman Lowell fejn defni, ritratti ta' tajers maħruqin. Li Norman ma kellu x'aqsam xejn magħhom. Norman Lowell ġi ikkundannat kellu din il-reputazzjoni preġudizzjali kontra tiegħu u allura l-qorti derela li ma kienx hemm bażi tal-Ibel ilha li Saviour Balzan. Flok mandirizza l-aspetti tal-Ibel x'għamel ippreżenta serje ta' dokumenti, ta' emails, ta' postings ta' Norman Lowell u tan-nies tiegħu u l-qorti ffukat fuq dan. Di ma kienx raġuni għala l-qorti kella fil-fattati jis-sentenza, għax aħna mhux dak tlabna, imma li jiġi ddikjarat li kien sar l-Ibel kontra Norman Lowell. U prova ta' dan propju kienet ftit tagħlim wara. Ftit tagħlim wara, fl-Ibel ieħor din id-darba Ġulja Farrugia kontra Defni Karwana Galizja, l-istess qorti tal-li Defni Karwana Galizja għajret il-Ġulja Farrugia aħba, baqra u prostituta. Waħlet l-Defni Karwana Galizja 3,000 euro. U f'każ ieħor, din il-darba Toni Abela kontra Defni Karwana Galizja, Toni Abela ħalih għax Defni Karwana Galizja għajritu buffu. Fil-waqt li l-qorti qalet li kien ġustifikat li Toni Abela jiġi majjar buffu, mhux għax hu buffu, imma għax huwa persuna pubblika, il-qorti qalet mhux ġustifikat illi mara tajjar il-ġurnalista oħra aħba, prostituta u baqra. U Defni Karwana Galizja waħlet 3,000. Għaliex għax il-maġistrat qalet għandu ikun hemm kumment ġust, fair comment fil-Ibel. U allura bl-istess kriterju. Għala Norman Lowell il-Ibel ma rebħux. Kif kien intitolat illi għamlu. Meta ġi majjar, mhux baqra, prostitut, jew inkella aħbu, imma ġimajjar li huwa kien responsabbli għal ħruq
fil-dar ta' Karwana Galizja, illi innistijaw fil-fattu ma' arsonisti, illi huma kienu responsabli għat-twemmin neonazi li qed jinfirex fil-pajjiż u li huma bastards. Dan mhux ġust, dan ma kienx kliem li kellu jiġi aċċettat u għalhekk aħna derilna li l-qorti marret ultra vires iktar minn seta' li setet tagħmel fis-sentenza illi ngħatat, irridu niċċaraw però li aħna għandna ċertu ammirazzjoni għall-Maġistrat Francesco De Pasquale, anka l-kumment per eżempju li għamel il-biraħ li huwa assurd illi f'pajjiżna għandna libell ċivili u libell kriminali. Dan ma assolutament m'għandux ikun. U allura fiċ ċirkustanzi legalment aħna għamilna dal-appell u nistennew illi l-qorti tal-appell issa tiffoka biss fuq il-mertu tal-libell u xejn iżjed. Tajjeb ngħidu wkoll qabel nagħlaq illi kien hemm aċċent fil-qorti li dan il-każ dam ħafna, u żgur li dam, mis-sena 2006 sas-sena 2015, kważi 9 snin. Imma l-qorti ma qalitx illi kien hemm 3 maġistrati fil-proċess, sawa, u jekk irridu riformi u l-politiċi huma serji għar-riformi fil-qrati, meta maġistrat jibda jisma' kawża għandu jispiċċa anke jekk nel-frattemp jiġi elevat għall-imħallef, sawa, kien hemm il-Maġistrat Michael Mallia li tala direzzjoni preċiża waqt li qed irresqu x-xhieda Sur Lowell, Dr. Bezzina, jekk joġobkom uqogħdu biss fuq l-elementi tal-libell. Mbagħad ġie il-Maġistrat Silvio Meli, dawn it-tnejn saru mħalfin, mbagħad ġie il-Maġistrat Francesco De Pasquale li ħalla l-Xavier Balzan. Illi apparti u l-avukat tiegħu kienu responsabbli għal ħafna differimenti, dawn ma qalux isma aħna ma l-libellajniex il-normi l-ewwel, kull ma qalu ħanatukom id-dokumenti tal-istorja ta' normi l-ewwel għal dak li huma postings, artikli, dak li jgħid normi l-ewwel, li ma kien rilevanti xejn għal każ in kwistjoni. Għalhekk aħna b'ċertu element ta' determinazzjoni qegħdin appellaw, qed nistennew eżitu pożittiv u qed ngħiduha minn issa. Illi nomi l-ewwel u t-tim li għandu f'dan il-każ jekk l-appell jaqta kontra aħna deċiżi li morru qudiem il-qorti kostituzzjonali fil-fażijiet kollha u minn hemm jekk hemm bżonn għall-Ewropa. Din il-farsa illi fejn jidħol nomi l-ewwel l-elementi fil-pajjiż konservattivi għal interessi tagħhom u tal-ebda interessi oħra kull darba jiġi preġudikat jew waqa' żufjet di tinqata' darba dejjem jekk irridu niżżufjettaw nibdew minn dawk il-parlamentari hemmhekk li ħafna minnhom ħmerijiet ma jgħidux u kapijiet oħra f'dan il-pajjiż li fejn jidhrilhom idaħlu subajhom fejn ma jusaħħomx. Grazzi. Proċet, Emmi.